Rabja. Dan kien is-sentiment sena ilu meta pajjiżna daħal fl-akbar kriżi politika li qatra fl-aħħar 20 ta' snin. Jekk nista' nuża kelma waħda biex nikkaratterizza dak kollu li ġara f'dak ix-xarejn, nuża l-kelma rabja. In-nies kienu irrabjati immensament. Il-President tal-organizzazzjoni non-governattiva Repubblika, Robert Aquilina, iddeskriva s-sentiment li kien jinħass f'Novembru tas-sena li għaddiet. Fakkar kif wara li 4 jiem qabel fil-qorti b'sorpriża Keith Schembri rtira proċeduri legali fil-konfront tal-ex-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, pajjiżna sebaħ għal dak il-jum li kellu jimmarka il-bidu ta' kriżi politika. Il-jum li beda bl-arrest ta' Jürgen Fenech. Robert Aquilina kien mistieden fil-programm Net Live ma' Robert Cremona flimkien mal-ġurnalist Dione Borg li spjega kif sena ilu kienet propju is-soċjetà ċivili li ddominat ix-xena. Fej qabel kienu l-partiti politiċi illi litteralment ifasslu id-dibattitu politiku, l-issues politiċi, issa kellna is-soċjetà illi għamet, is-soċjetà illi waqfet, is-soċjetà illi irribellat b'mod paċifiku, b'mod li mhuwiex violenti u għamlet l-aġenda. Minnaħa tiegħu f'intervent matul il-programm il-professur George Malija qal li l-parteċipazzjoni tal-poplu sena ilu kienet xi ħaġa storika. Il-wixta tal-poplu. Poplu mhux partiġjan, din ħaġa importanti ħafna għalija jiena. Fadili poplu ġie minn ħafna naħat tan-naħat politiċi sewwa. Attwalment qalu li l-gvern ħares. Aħna nemmnu li inti għamilt ħafna affarijiet ħżiena, li inti korrott u importanti li min huwa responsabbli warrab. Il-professur Malija qal li minkejja li min kien responsabbli warrab jidher li fadal elementi ta' kontinwità. Anke jekk xi bidliet saru, iżda ċertu persuni għadhom qed jiġu trattati bħala aristokrazija politika. U l-editor-in-chief ta' Times of Malta Herman Grech qal li l-medja kellha rwol kruċjali fl-istorja li seħħet sena ilu. Kieku ma kienx għall-medja, naħseb ma konux qed nagħmlu probabbli l-tip ta' programm u laqas naħseb qed naraw dak li tisir f'dal-pajjiż. Naħseb li ġara imma speċjalment f'dik il-ġimgħa, Robert, kienet inkredibbli. Jien ili fil-ġurnaliżmu kważi 24 sena. Ġimgħa bħalma kienet dik il-ġimgħa qatt ma kont rajt li inti każ wara ġurnata wara l-oħra qed jiġru stejjer kbar li kważi l-qasisa tlaħħaq magħhom fejn tara s-sistema ġudizzjarja, politika qed tikollassa quddiemek mal-minuti, jiena qatt ma rajt xi ħaġa bħal dik. Herman Grech qal li saru żbalji intenzjonati min-naħa tal-awtoritajiet, tal-pulizija u tal-gvern biex jagħtu ċertu affarijiet. Illum qed nintebħu aktar kemm kien hemm attentati biex jinħbew affarijiet u qed naraw kif ħlejna aktar minn sentej biex bdejna nittrattaw verament bis-serjetà l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Il-kriżi politika ħallit impatt qawwi fuq il-pajjiż, impatt li għadu jinħass sal-ġurnata tal-lum.